Traġedja fil-Baħar Mediterran kif huwa maħsub li 30 persuna tilfu ħajjithom qrib Lampedusa, sissa diġà tellaw numru ta' katavri fosthom tfal. L-inċident seħ madwar 6 mil il barra minn Lampedusa dan meta membri tal-Gwardja Kostiera kienu waslu fil-post biex isalvaw lil dawn l-immigranti. Jidher li meta waslet l-għajnuna l-immigranti jiċċalqu kollha l fuq naħa waħda tad-dgħajsa u peress li dak il-ħin il-baħar kien imqalleb, id-dgħajsa spiċċat inqalbet b'kollox. 22 persuna biss irnexxielhom isalvaw. Intant l-għaqda mhux governattiva Open Arms permezz ta' tweet ħabbru li l-bastiment Mission 67 kien identifika l-post fejn kien hemm dgħajsa oħra tal-injam bl-immigranti fuqha. Fl-istess tweet intqal li fuq din id-dgħajsa hemm 40 persuna fosthom 4 tfal u ma qalu li se jmorru jiġbru l-dawn l-immigranti fil-waqt li jistennew aktar istruzzjonijiet mill-awtoritajiet Maltin rigward it-trasferiment tagħhom. Il-mewġa ta' migrazzjoni la xhur tiddomina l-aħbarijiet bil-vjaġġi klandestini fil-Mediterran ma jaqtaw xejn. Sa issa din is-sena f'Malta iddaħlu il fuq minn 2000 immigrant.